Il-poplu fehem il-messaġġ tagħna u grazzi b'umiltà kbira li fimtu dak il-messaġġ li saħħaħtuna għaliex meta saħħaħtu lilna qed issaħħaħ int. Ek sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt il-programm NetLife l-għada li tħabbru ir-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Bernard Grech saħaq li l-poplu jrid politika ta' pożittività u politika matura. Bin-narrattiva u bl-spins qarrieqa ta' gwerra u mhux gwerra u ta' timing u ta' affarijiet oħrajn, imma jrid politika autentika, politika matura, politika serja, politika ta' dialogu, politika ta' interess ġenwin fin-nies. Però, kompla jgħid Bernard Grech, dan ir-riżultat jurina wkoll li fadal ħafna ħidma x'issir, fosthom ħidma biex kulħadd ikollu dritt li jesprimi ruħu mingħajr biża'. F'pajjiż modern Ewropew int għandek id-dritt li titkellem u tgħid dak li tħoss u llum bis-saħħa tiegħek. Inti, u dak is-slogan is-saħħa nistgħu nużaw, inti ingħaqad ma' oħrajn u tgħid vuċi lilek innifsek u lil ħafna eluf ta' oħrajn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li huwa fiduċjuż li r-riżultati tal-Kunsilli Lokali se jkunu riżultati pożittivi. Aħna fiduċjużi illi diversi lokalitajiet li aħna għandna fil-mira residenti jifmu illi tmexxija nazzjonalista hija aħjar u allura fiduċjuż illi r-riżultat ikun f'dak is-sens. Bernard Grech tenna l-mixja tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista se tkompli issa biex il-Partit Nazzjonalista verament ikun il-vuċi tal-poplu. Issa allura iva għandna r-responsabilità li mhux biss issa nkunu l-vuċi tiegħek imma nkunu l-alternattiva li inti tixtieq. Marija Borċ, Net News.